Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Sister Teresa, insellimlek u dilqek għal-program tana. Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tkellimna. Insejħu fostna Trinità Qaddisa f'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Najdu din it-talba l-preferita tal-Qaddisa u għalla tijaj irtin qiegħed it-tama tijaj fik biss u verament hekk għamlet ta' semmija. La darba inti tista' kollox qaltlu ħajoġbok nisselfruħi din il-virtu li nixtieq u sabiex nikseb din il-grazzja mill-ħnina blaqis tiegħek rid intenni ta' sikwiet u Ġesu ta' qalb ħelwa wumli għamel lil-qalbi bħal dik tiegħek. Illum semmija nispiċċaw dan il-ktieb prezzjuż billi naqra l-aħħar ftit titri dwar il-ħsibijiet tant ta' siwi u ta' talim li tennid din il-Qaddisa minn ġoqieħ ta' sodda ftit qabel ma tajret lejn il-mulej Ġesu li tant diet u ħabbet. Naqraw l-ewwel ittra minant il-kuġina ta' Teris li hija Sor Marija tal-Ewkaristija li din kitbita lill-omma fit-22 ta' Wissu 1897. Tgħidilha ma, il-marda tas-sultana tagħna Teris qiegħda tieħu l-kors tagħha waslet flar għada ta' djufija f'saħħitha hekk li lanqas tista' tistħajjel kemm hija ħażin ma għada tista' tagħmel xejn weħeda qiegħda ssofri bosta fil-ġogi u baqgħet muġuha ħafna f'ġembejha. Sabiex nurik kemm il-marda daħlet il-ġewwa ngħidlek li hija mġela tibqa' bla ma titqarben. Sa issa kienet qiegħda tirċievi l-mulej darba kull jumejn jew tlieta. Immissa jekk tkun tista' qiegħda tirċevih darba fil-ġimgħa biss. Meta s-saċerdoti ġibilha l-Ewkaristija mqazza, aħna nidħlu kollha u nkantaw is-salm tal-Miżerere u l-aħħar darba kienet hekk dgħajfa f'saħħitha li qabduha n-nervi li tismana biss inkantaw tassew li qiegħda ssofri martirju sieħ. Ma Teris dalgħodu għall-anniversarju tiegħi tatni santa li ridet tifferma għalija kella dak kollu li kien meħtieġ biex tiffirma iżda ħasbet li ma setax tissokta tagħmel dan u lanqas seta twieġeb littra tal-papat. Għattilkom il-papa u anki il-mamma ta' din il-kuġina kienu jħobbu jibatula l-Terezi. Dan nikkita li ma setax twieġeb bosta u qalt li kuġina int ma tkunx tista' tfisser dak li nħoss jien. Ma tfissrilhomx biżżejjed kemm inħobbhom u kemm imissuli qalbi bl-affett tagħhom. Ma jitx tisma' kemm il-darba il-qari ta' din litra li kien bat il-papa u trid tara x'wiċċ kejken ħosbien għamlet jiena u naqra ilha kelli nibdija u nerġa' nibdija ħafna drabi għax ma xebetx tismagħha u qalt li kemm huwa twajjeb it-tiju huwa ruħ kbira. Imma biex tgħid dan il-kliem biss ma kellha tieqaf għal minuta bejn kelma oħra minħabba l-qtieħ ta' nifs. Mama, iċ-xkejk ta' Teris tagħna qiegħda ssofri bosta minn wara nofsinhar il-hawn. Qabada u ġieħ fl-imsaren u lanqas tiflaħ lil xi ħadd jitkellem qudiemha jew jiċċaqlaq ma' ġenba għax dak li huwa qtieħ ta' nifsu deni kuljum hija l-istess ħaġa dana kollu mhix qiegħda taqta' d-demm bħalissa.
Silta minn ittra oħra din id-darba minn Ant Pauline, uħt il-Qaddisa, u li kitbita l-Tzijita fl-24 ta' Wissu 1897. Tiktab Pauline li bsejkna marida tagħna Teris hija dajfa ħafna u qiegħda ssofri bosta li tassew li huma xi ħaġa tal-biża' sabiex inserħu xi ftit waqqafni l-famuża dieta tal-ħalib. Ma jistax ikun li nibqgħu inġeluha tieħdu din li msejkna tagħna Teris temmen li qiegħda tiġi evvelenata bih. U kien meħtieġ kuraġġ bħal tagħha biex ma qalitx dan qabel. Min-naħa tagħna konna biss qegħdin naraw kemm kienet tistmer li tieħu dawk it-tazzi ħalib. Jien nistaqsi lili nnifsi tikteb Pauline kif wieħed jista' jibqa' jgħix meta jsib ruħu fil-qagħda tagħha niżgurak li issa li rajta ssofri hekk bil-kbir insiba eħfef li nitfarraġ bil-mewt tagħha. Tkun hekk ħinja meta ħakkima dak l-uġieħ l-aktar qawwi fl-imsaren stqarret li dan l-uġieħ kien kbir biżżejjed biex iġela taqbad tikbi. Qalet però b'dana kollu nista' nżomm lili nnifsi mhux bħal meta nkun sejra nifga għax f'dak il-każ ma nistax ma naqbadx innewwaħ. Taf Għażiża Tzija bil-ftehim li għamlet ma' Ċelin? Dan huwa l-kliem tal-anġlu tagħna. Ċelin, tiegħi qaltilha. Meta jiena ngħajjat u ngħid qiegħda nsofri u ma jkollix saħħa li ngħid xi ħaġa oħra, int please wieġeb għalija billi tajt wisq aħjar. Qaddisa xtaqet. Mhux tgerger, qed insofri le, ridet tgħid din is-sentenza. Qiegħda nsofri, wisq aħjar. Għal-Alla. U dan huwa li qiegħed jiġri għax Ċelin hija obbligata tobdija tibża li jekk le iġġela titnikket. Silta min itra d-darba semmija. Minant it-tabib Francis Lanil l-Sur Gwerin. Dan is-Sur Gwerin huwa tziju. U dan it-tabib kien iżżewweġ il-bint dan it-tziju, il-kuġina tal-Qaddisa jiġi. Kitiba din l-ittra fis-26 ta' Wissu tal-1897. Kiteb hekk ara. Billi għaddejt mill-Iżjē, ħadt l-okkażjoni biex immur sal-Karmelu fejn rajt jew aħjar smajt lil Mari li ferħet ħafna li tara lil ħuha l-kbir, qed tgħidlu ħuha l-kbir u sittendi għax dan kien iżżewweġ lill-oħta. Qed tilha titlob lill-Madri Superjura jekk stajtx neżamina lil Teris ħalli nara jekk stajniex nagħmlu l-vjaġġ tagħna sa Lourdes. Daħluni mill-ewwel u xi grazzja kienet. Lill-Qaddisa Teris tagħna bista fuq moħħha għalik papa għall-mama u l-familja kollha. Palma kelli nagħmel tlabt il-permess tal-Madre Superjura bla ma qatt nistenna tweġiba tagħha f'dak li forsi r-regola ma tħallix li jsir, ħadd dan id-dritt bidejja. Xwiċċ tas-sema Teris. X'anġlu jiddibid bis-sima ma stajtx inżommi dmuħ meta bdejt inkellima waqt li żammejtilha idea jaħarqu bid-deni imserħa fuq l-imħaddet. Istaqsietni. Semmur nara lill-Alla dal-waqt? Qedtilha mhux għalissa Għażiża uħti, Alla jridek tistenna ftit ġimgħa oħra sabiex il-kuruna tiegħek tkun isbaħ fis-sema. Qaltli u le, minniex qiegħda naħseb fuq hekk, huwa biex insalva l-irwieħ li rrid insofri aktar. Weġibta jgħid it-tabib Francis iva ekku, iżda meta ssalva l-irwieħ tkun qiegħda titla' aktar il fuq fis-sema u tkun eqreb ta' Alla.
Weġbitni bizbit bissima kollha dawl li xelet l-wiċċa bħalli kieku s-sema infetaħ qudiem għajnejha u dawwala kollha bid-dija divina u staqsejta: "Għad taħseb fina tassew Teresa fuq?" Weġbitni: "O Iva, nitlob lill-Alla li jibatilkom wieħed mill-kerobini żgħar tiegħu. Iva, din hija ħaġa miftema bejni u bejnek." Tabib qaltlu: "U nitolbu li jkun jiġbaħ lilek." Għax dan it-tabib Lanil u martu Ġin kienu baqgħu bla tfal li qed tgħidilha hekk. U it-tabib Francis jgħid qedtilha: "Le mhux jiġbaħ lili rridu imma lill-ommu li hija aħjar minni." Qaltli: "Ħajkun jiġbaħ lilkom it-tnejn." Mbagħad qaltlu: "Kemm fadal li jiem qabel ma mmur is-sema allura?" Weġibta: "Fil-marda tiegħek uħti ċkejkna, hija ħaġa jibsa tgħid kemm iddum, ftit ġimgħat oħra, xahar jew forsi aktar sakemm ma jiġrilek xi ħaġa jew m'intix hekk maġla li tmur tara lill-Alla." Qaltli Teris: "Sakemm irid Alla, barra minn hekk jiena ma rridx inħassrilkom il-vjaġġ lilek u lit-tiju, nistenna sakemm tiġu lura it-tnejn li intom. Intom żgur li totolbu għalija fl-urtux. Għid lit-tiju u l-tija kemm inħobbu bushom għalija, kif ukoll bus għalija lil-Lejon u lil-Ġin. Lejon hija oħta u Ġin hija l-mara ta' dan it-tabib. Fis-sema inkun dejjem magħkom." qaltlu. U t-tabib jgħid domt magħha għal nofsija tajba flimkien ma' Ċelin u mal-Madre Superjura. Erġajt bista qabel ma tlaqt u sakemm ħriġt mill-bib baqgħet takkumpanjani b'dik it-tbissima tagħha li qatt ma jien sejjer ninsa. Il-pulmun tal-lemin kompla jikteb dan it-tabib u mitlufa l-kollox, mimli bħal tumuri minn fuħa li qegħdin jirtabu. Dak tax-xelluk qiegħed jitħassar fin-naħa t'isfel. Hija magħluba ħafna imma wiċċa għadu jagħmlilha ġieħ. Kienet qiegħda ssofri bosta minn nevralġija bejn il-kustilji. U kien minħabba f'dan li kelli x-xorti li nara. Erġajt mort l-erba ta' wara bil-ħsieb li neżamina mill-ġdid, iżda Mari u Pauline ma tżardawx jerġgħu jitolbu dan il-permess għalija mingħand il-Madre Superjura. Ordnajtilha xi ħaġa biex intaffila l-uġieħ għax dakinhar kienet qiegħda ssofri bosta u ġelt lil Ċelin titlob il-permess ħalli tkellimni biex nagħtiha xi pariri. U din is-silta tissemmija hekk li kiteb Dr. Francis lill-missier il-mara tiegħu. Sa naqraw silta issa mill-littra tal-kuġina ta' Teris li l-papa tagħha kienet spiss tikdbilhom mhux vera kienet taf li huma anzjużi u moħħhom fin-neputija Għażiża qaddisa tagħhom li kienet marida ħafna. Kitbitha fis-27 ta' Wissu 1897. Qaltlu issa Żiż papa tiegħi, int qiegħed tistenna bla sabar l-aħħar aħbarijiet tas-sultana ċkejkna tiegħek Teris. L-aħbarijiet huma dejjem l-istess, isejra lura dejjem aktar hekk li lanqas tifla tisma' l-inqas ħoss madwarha saħansidra lanqas itħaxwix ta' biċċa karta jew xi ftit kliem minn taħt l-ilsien. Min wara l-festa ta' tluħ is-sema tal-Madonna hemm bidla sewwa fil-qagħda tagħha papa, u aħna nfusna wasalna biex nixtiequ li tħallina għax qiegħda ssofri martirju sħiħ. Il-bira kienet qiegħda tgħidilna b'xorti tajba, jien ma tlabx tbatija, kieku tlabt għal din is-sofferenza jien nibża li ma kienx ikolli s-sabar li nkun niflaħ għaliha. Waqt li la darba hija ġejja fuqi mir-rieda ta' Alla biss, ma jistax ikun li hu dal-qaddis Alla tiegħi
ma jatinix is-sabar u l-grazzja meħtieġa biex niflaħ għalija ditbatija. Intemu naqra ta' eżissemmija dan il-kliem li qegħdin nisimgħu. Li qtieħta nifs dejjem iġela s-sofri bosta qed kompli tikteb il-kuġina, imma dak li l-aktar li jdejjaqa hija tbatija kbira li bija tatina lura l-enima ma tkunx tista' tagħmel dan minħabba is-sofferenza kbira li tġarrab. Nemmen li huma l-imsaren stess li jidhru ħirġin imma jiżommu u dan huwa li jagħmel l-istonku tagħha hekk miġbut u wiebes. Bħalissa din hija l-akbar sofferenza tagħha. Il-bira kienet qiegħda tgħidilna din Terezi. Tafu x'għamilt? Qed lill-Alla li t-talb kollu li kienu qegħdin jagħmlu għalija ma kellux jiswa biex jitaffi id-batijiet tiegħi, imma kellu jmur kollu għal midimbin. Isimgħu ta' eżissemmija. Dan li qed tgħid din il-qaddisa huwa ta' qatt terojku qawwi. Xejn għalija, xejn biex tonqos id-batija tagħha, imma t-talb kollu biex imur għall-oħrajn. Timmeraviljak dil-qaddisa. Silta minn ittra qasira li kitbet Xelin, uħt il-qaddisa lil-tzijita. Miktuba fil-bidu ta' Settembru 1897. Aziza tzija tiegħi. Dan huwa dak li l-marida uħti Teris għada kif qalet. Nixtieq li jagħtuni xi ħaġa, imma it-tzija jew Leon biss, Leon hija uħta, biex jistgħu jagħtuili. La darba issa qiegħda niekol xi ħaġa. Nixtieq gato żgħir ta' ċikkulata qalet li jkun artab minn ġewwa. Ġita din iċ-xewqa dil-qaddisa f'dal-mart kollu. Xelin tajt, semmejtilha qassata ta' ċikkulata qalt li le, dan huwa ħafna aħjar huwa twil, irqiq u naħseb li sejħulu ekler. Xelin qalet fimt li kellha f'moħħha li dan ikun mimli biċ-ċikkulata jew li jkollu ħafna ċikkulata fil-wiċċ. Waraw kollox, din hija l-istess ħaġa. Qalt li iżda wieħed biss irrid Xelin, grazzi, grazzi. U li trati hawn. Qaddisa ħelwa u ġveru. Veru qed ittina minn kollox sense of humor, dusija, sabar, paċenzja, virtujiet li qed inhemm biex jinwien teżissemmija naraw x'nistgħu nakkwistaw ħalli jennuna nagħmlu pass il qudiem aħna wkoll lejn Ġesu il-maħbub tagħna. Toħreġ is-semmija minant il-kuġina tal-qaddisa, ekku li kitbita lil-papa tagħha 17 ta' Settembru 1897. Qaltlu papa, il-pazjenta hija dejjem marida aktar kuljum. Riġlej qegħdin jintefħu dejjem aktar. It-tabib de Cornier jgħid li dan huwa sinjal ħażin ħafna. Teris papa trodlok ħajra għalqa qoċ. Kienet sa taqbad tikbi meta saret taf li ġibtula inti stess il-bira? Teris qalt li papa, u kemm nemmen li jien maħbuba, danna kollu ma konx sa nemmen li jħobbuni daqshekk. Qed tara li kulħadd u ġveru u anke aħna ninġibdu mill-azzjonijiet qaddisa u delikati tagħha din il-qaddisa. U li trid tkompli papa. Ġin missitilha qalba tas-sew meta battitilha santa u wittra kollha mħabba. Kien wara dawn is-sinjali ta' affett li qalt li dan il-kliem. Il-ġobon tal-krema
sabitu b'toma mill-ittieb u qalet qatt ma kilt ħaġa hekk tajba, żgur li s-swieta l-inqas 5 franki. Imma ġara papà li wara tata bħal indiġestjoni. U issa hawnhekk qed issemmija. Se nisimgħu silta minn ittra minant is-Sur Gwerin lis-Sinjura Neil. Issa dan is-Sur Gwerin huwa tziju tinsewx tal-qaddisa u la Neil hija bintu Jane li hija il-mara ta' Dr. Francis. Kitbita inkitbet dil-littra fl-25 ta' Settembru 1197. Il-missier kiteb. Binti Teresa għaddiet lejl mill-lar. Dalgħodu tinsab bħas-soltu. Milli jidher it-tabib de Cornier kien qiegħed jara bistaġib il-ħlewwa u s-sabar tal-marida li jemmen li qiegħda ssofri tbatijiet l-aktar ħorox. Ma jistax jifhem kif għadha ħajja, jaħseb li dan huwa ġej minn xi kawża sopranaturali. Bazza naqraw ittra silta mill-littra tissemmija mill-Sinjura Gwerin li hija il-mara ta' dan is-Sur Gwerin, u qed tiktibha wkoll lill-binta Jane li hija mart Dr. Francis. Qaltilha il-qagħda tal-marida tagħna hija l-istess dalgħodu. Il-lejl li għadda ma kien tajjeb xejn kif wieħed jista' jifhem, iżda tinsab fl-istess qagħda. Tassew li hija vittma żgħira magħżula minn Alla f'nofs id-batijiet kbar tagħha dejjem għandha l-istess wiċċ, l-istess arja ta' anġli. Il-kappillan tagħhom li ra l-bieraħ bad jgħidli permezz tal-ħajjata li ħares liha bistaġib. Kellu jisma' l-qrara tagħha u jitalbitu l-barka tiegħu. Ja dejjem kollha tbissim dik id-dera tal-anġli li ma tħallija qatt. Baqa dejjem b'moħħa ċar. Dillhom qalet lill-binta li il-Karmelitani imsejkna għaddejjin minn prova kbira. Il-jiem li qegħdin jgħixu bħalissa huma tassew ibsa ħafna imħabba il-marda ta' din il-qaddisa. U sa nispiċċaw hawnhekk eżis semmija b'nota li kitbet Pauline lil dawn l-eżizzijiet tagħhom u anka lill-oħta Leon. Kitbita fit-30 ta' Settembru 1897 dik kien nhar tal-mewt ta' dil-qaddisa. L-anġlu tagħna qiegħda fis-sema qaltilhom. Teris ħadet l-aħħar nifs fis-seba' waqt li bdiet tafas il-kurċifiż ma' qalba u tgħid: "O inħobbok Ġesu tiegħi." Kienet għadha kif rafat għajnejha lejn is-sema u tgħidilhom min jaf x'kienet qiegħda tara. Mewt verament ta' qaddisa. U hawnhekk spiċċajna dan il-kliem eżis semmija. Ktieb qaddis li qrajna Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tkellimna l-aħħar ħsibijiet qaddisa għax tassew li fil-kliem li qalet minn ġoqieħ tas-sodda fl-infermerija fl-aħħar xhur ta' ħajjitha waqt li uriet ħsibijietha lil ħut tas-sorijiet, din il-qaddisa kienet isa qiegħda tkellem lili u lilek direttament. Għaliex sabiex turina kif għandna nilqgħu id-batijiet kollha tar-ruħ u tal-ġisem minn idejn Alla. Ħalli nuruh imħabbitna u nissibħu ma' Kristu fis-salvazzjoni tal-bnedmin kif dejjem għamlet hi. Natu widen eżis semija għal dak li smajna u inħallu li xi kelma, xi sentenza li smajna kemm inna nisimgħu. Inħalluha tmexxina iktar il-qudiem lejn dan il-mulej tagħna. Nixtieq insellem u nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm issa jekk Alla jrid nittaqgħu il-ġimgħa d-dieħla għall-aħħar programm tagħna f'din l-iskeda. Il-paċi miegħek. Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night
near the altar in the chapel, I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share.